Ringrazzjakom li ġejtu at such a short notice. Imma Dolodu stess kellna xi talbiet diġà għall-kodiċi ta' etika u ikun iktar xiera li flok nibdew nibatu l-kodiċi ta' etika wieħed wieħed, nippubblikaw il-kodiċi ta' etika. Il-kodiċi ta' etika qiegħed biex ikabbar u jseddaq it-trasparenza u l-governanza u l-inqas ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li lajm it-talba joħroġ li titlob il-kodiċi ta' etika biss mingħajr ma tagħti spjegazzjoni ma naħsibx li jkun ġust fuq ix-xogħol li sar. Flimkien mal-kodiċi ta' etika hemm ukoll manwal u hija l-formola imqiegħda u fornuta fl-2012 din hija l-formola fl-2015. Din hija l-verżjoni tal-amministrazzjoni preċedenti, din hija l-verżjoni tal-amministrazzjoni tal-lum. X'inhi d-differenza? Waħda bl-Ingliż, l-oħra bil-Malti. Il-bqija għadu kollox l-istess. Meta qed nitkellmu jien fil-fajt tajt preambolu għalija, jien għadt fera fejn qegħdin speċjalizzazzjonijiet f'pajjiż li ma jistax joqgħod jisparpalja il-riżorsi tiegħu kif ġibu l-aħħar. Mela dak huwa l-interess nazzjonali. Jekk inti għandek speċjalizzazzjoni li se tissagrifika, minħabba x-xogħol, minħabba x-xogħol ministerjali tiegħek, allura irid jintlaħaq il-kompromess jekk il-gabinett iħossek, irid jintlaħaq il-kompromess fejn huma l-linji li għandhom jinqasmu. Eżatt bħalma sar qabel fejn jidħlu l-lectures tal-università nerġa' ngħid. Il-lectures tal-università sa fejna fin filgħodu jsiru, imma ntlaħqu il-limiti, intlaħqu il-limiti u qalu isma, semmek tista, semmek fil-fatt hija vaga sakemm dan huwa ma jkun fl-inġiex kif kienet id-deċiżjoni, sakemm dan ma jkun fl-inġiex ma' xogħol uffiċjali tiegħek id-deċiżjoni tal-gabinett. Għaliex? Għax tista' tikteb kemm trid kodiċi ta' etika, tista' tikteb kemm trid manwali ta' proċeduri, imma l-bniedem hu jrid iħossu li għandu jkun etiku u jibbilanċja, għax hawnhekk qegħdin f'amministrazzjoni pubblika, kontabbli lejn il-Parlament, kontabbli lejn il-poplu fl-aħħar mill-aħħar.